Ġildu mal-mowġ bħal samħaw fin-nawfraġġju u issa daħlu l-port. Resqu mal-mol kull sinjal ta' tama żgiċċat fil-pront għax pulizija mas-saqajn jinterrogaw. Tobba fuq tobba jeżaminaw minn ġodda jsal ġolban u issa l-ħalbar nifawhom ġogaġġ wattijo itar u l-ġaħan Maltiju illum sar jaħseb biss fil-but. Nesa meta ommu ma kienet offri xejn u l-bib kellu jħabbat għal darba darbtejn. Vjaġġ ta' 6 xhur biex tipprova taqla lira mbagħad jiġu dawn trattati bħal xadina mhux mifhum maltrazzat minn ġottaġġa għal ġonnar mifrud mill-familja u msakkar bħal-fat. Min t-shirt taraħ jirtot għajnek morta iswed bla kultur maħmuġ ignorant. Is-soċjetà Maltija kummenti erezija bajnejja magħluqa ġil kif ratbatija. L-Ewropa ħolma kienet u hekk ser tibqa' kif ix-xejn il-ġrajja hekk kellha tispiċċa. Kemm sentu hawn ġew nistenna dik il-karta li tajt li jien uman bħal dawk ta' barra. Ġaħan Maltiju illum sar jaħseb biss fil-but. Nesa meta ommu ma kienet toffri xejn u l-bib kellu jħabbat għal darba darbtejn. Vjaġġ ta' 6 xhur biex tipprova taqla lira mbagħad jiġu dawn trattati bħal xadina mhux mifhum maltrazzat minn ġottaġġa għal ġonnar mifrud mill-familja u msakkar bħal-fat. L-istorja mhux tispiċċa iżda hekk ser tibda l-istorja irġiel nisa tfal kollha imnikta li tilfu kull ma kellhom u tawna din il-ġrajja ta' niket ta' tama fi ġlieda għal dil-ħajja. U l-ġaħan Maltiju illum sar jaħseb biss fil-but. Nesa meta ommu ma kienet toffri xejn u l-bib kellu jħabbat għal darba darbtejn. Vjaġġ ta' 6 xhur biex tipprova taqla lira mbagħad jiġu dawn trattati bħal xadina mhux mifhum maltrazzat minn ġottaġġa għal ġonnar mifrud mill-familja u msakkar bħal-fat. Grazzi.